Għattilet jum konsekuttiv kienu reġistrati 0 każi ġodda ta' coronavirus f'pajjiżna, minna l-oħra ma kienx hemm persuni li fiqu fl-aħħar 24 sija. Għaldaqstant wara 457 swab test fl-aħħar 24 sija, is-sitwazzjoni baqgħet l-istess bi 11 il-każ attiv minn 672 każ pożittiv li 652 minnhom fiqu u 9 sfortunatament tilfu ħajjithom. Din l-informazzjoni qed tingħata permezz tal-paġna ta' Facebook tal-Ministeru tas-Saħħa. L-istess Ministeru qal li aktar minn 42,200 persuna użaw l-applikazzjoni biex wieħed jiċċekkja jekk is-sintomi tiegħu jew tagħha jindikawx il-possibilità ta' infezzjoni bil-COVID-19. Sa issa saru b'kollox il fuq minn 104,000 swab test minn meta feċ l-ewwel każ f'Marzu li għadda. Mill-bidu ta' dan ix-xahar kellna biss 2 każi ta' persuni li ttestjaw pożittivi, wieħed minnhom kien każ importat mill-Olanda. Għalkemm fl-aħħar 3 ijiem ma kellna ebda każi ġodda. Din il-ġimgħa wkoll l-ewwel ġimgħa sħiħa li fiha se naraw l-ajruport jaħdem b'mod normali wara 3 xhur magħluq.